Il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea nnominaw uffiċjalment lil Jean Claude Juncker għall-kariga ta' President tal-Kummissjoni Ewropea illi jmiss. Kien il-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy li għamel din l-aħbar waħda uffiċjali fuq Twitter. Issa Juncker ikun irid jiġi approvat mill-Parlament Ewropew u vot dwar dan se jittieħed fis-16 tal-Lulju. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li Malta appoġġjat din il-kandidatura kif imwiet qabel l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Dan għaliex Juncker kien il-kandidat tal-grupp li kiseb l-ikbar appoġġ. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li kien hemm vot fejn ir-Renju Unit u l-Ungerija ivvutaw kontra l-ħatra ta' Juncker. Iżda l-Prim Ministru Muscat l-iktar importanti huwa l-programm ta' ħidma tal-Kummissjoni Ewropea. Muscat qal li hemm bżonn ta' programm li jbiddel l-Ewropa minn kif inhi. Fost oħrajn hemm qbil għall-iktar flessibilità għall-ekonomiji Ewropej. Aħna l-patt li għandna mhux biss patt ta' stabilità, ma patt ta' tkabbir u stabilità. Rid ikun hemm l-enfasi fuq it-tkabbir. U l-flessibilità li jistgħu jingħataw pajjiżi oħra li dan mhux tibqa' tiegħhom in-nies, mhux tibqa' tintaxxhom. Il-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew hemm ukoll referenza ċara għall-immigrazzjoni. Il-Prim Ministru fihem kif din mhijiex problema ta' Malta u l-Italja biss, iżda tal-Unjoni Ewropea kollha. Ġie aċċettata l-ewwel darba fil-konklużjonijiet illi ikun hemm sim ta' responsabilità. Responsibility sharing. Il-kunċett illi il-problema tal-immigrazzjoni illegali mhix problema ta' pajjiż wieħed jew tnejn, mhix il-problema tal-Italja u ta' Malta biss, hija l-problema tal-Ewropa. U għall-ewwel darba fil-konklużjonijiet għandna ċar u tont msemmija l-punt ta' responsibility sharing. Il-qsim tar-responsabilità. Dwar il-qasam tal-Enerġija kien maqbul li fil-5 snin li ġejjin il-Kummissjoni titħares lejn il-Mediterran biex ikun sors minn fejn tkun provduta l-enerġija. Għalina dan huwa importanti għax għandna ssettjajna il-viżjoni ta' pajjiżna biex ikun ħabb tal-enerġija fil-Mediterran. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem ukoll dwar il-ħtieġa li l-Ewropa tniedi politika biex tattira lejha nies ta' talent. Qal li fil-programm tal-Kummissjoni Ewropea għall-5 snin illi ġejjin issa hemm li trid tniedi politika biex tagħmel dan, xi ħaġa li Malta diġà bdiet tagħmel bil-programm ta' ċittadinanza b'investiment.